Darba minnu konna mixin u konna jena seħbi Renald. Le, di true story. Kien hemm wieħed Glenn u ħija, Kristjan. Glenn min? Mux Vella. Glenn Aġus. Vera Glenn Vella meta jimxi dejjem ikanta? Iva. U jgħidlek one life. Rut. Ħallit la issa. Reġa ġejnu għile. Ejja, ħankomplu. All right, ġej, xint maġ l-allum. Għaxan dal-meatballs. Insomma, konna dimmiexin, aħna l-erba, u konna hike, u konna ġejna wasanna f'parti fej biex taddi għalija domna nofsija biex naqbżu dil-bicċa għax kien hemm ħaxix, ħafna ħaxix għoli, ħafna ġebel u jekk tuħu waħda żbaljata taf tinżel l-isfel. Malta dat nitkellem. Malta, u mhux il-bod, Kordin, Promise to Jesus. U għamiltu nofsija biex samdu dil-bicċa. Mela, għax dieta daħ, mela minna nofsija biex samdu dil-bicċa. Isma naqra di. Le, vera. Kordin hemm biċċa, san. Kordin hemm biċċa, mhux il-mixja da met nofsija. Kordin hemm biċċa li trid iddum nofsija biex taqsam. Ejja, vera. Isma, jek toqt id-dur bil-fabriki. Lemmek kienet, lemmek, da bazzikament. So, inti għad ġebel u ħaxix. Ismali. Ġebel u ħaxix ma nistax nifhem fejjed. Bej il-fabriki. ċamplu l minn Jina sepp il-wet tal-fura li jista. Le, mela da Kordina fejaw il-fabriki jem biċċa. Kanna maħzen emmek. Naħseb n tikxef xej. Kanna maħzen. Maħzen ta' San Laurent. Ma nistawx najdu. Imma kanna maħzen. Tikxifu ġaħar. Għax ma nafx nistax najdu. Namma t-najdu. Mela, biex nerġaw nibkjarifikaw. Maħzen ta' San Laurent. Le, ma duġew, issa. Nubis probabli ġi akkwistat b'mod. Le, għadna kollox ma liġi nimxu. Isimawni, għax il-mixja ġiġġiri għafdaqqa wahda. Squatters! Naħseb naf li mu koll. Kompli. Insomma, hemm parti, tara l-kotonera minna. Mela issa tidkolna kważi indikazzjoni fejjat. U aħna mela biex infhem kon kollox għax ħatawdu l-istorja. Jaħasr ma ħajċan beqqas ħajaqbatar. Jien naħseb. Hello. Hello, mill-lens. Departiment tal-squatters. Mill-lens. Raġġo, Kristjan u Matthew. U Glenn. Alright, ħajġbruk. Ma, ħan nispjegalkom l-istorja. Ħana mer-riset. Mela da, kena settar bli. Tajdu kif mort nejnom jena, imma mort. Sewa, u morna, poġġejna daw l-arbli f'postom ġodan l-maħzen. Imma, kien on a Saturday. Zgur. U għadna ħanimxu mixja. Edna taf kif, aħna morna biex nimxu mixja naraw l-arblu jew jidirx l-arblu l-kbir tagħna. Sewa da kull raħal u belt għandhom l-arblu l-kbir, naħseb, ma insomma. U morna biex naraw u biex għaddejna u ġejna fuq kontejner biex nimxu għalih. Kien hemm biċċa kollha ħaxix, ġebel zdingat u dal-affarijiet. U Renald minn dejjem kien fih raġel, taf kif di, eżatt. Aħna konna ħfief imma xorta domna. Fimtuni. Aħna konna ħfief imma xorta domna biex naddu minn dil-bicċa xil-ħaxix kienu għali. Taf kif. U insomma, bizna, eżatt kif bizna. Naraw ġiġ tiklib. Bil-bżiqi għattar, asna għacċer kontajta di. Bil-bżiqi għattar. U kif għabes Renald l-ħar wieħdek idur bħal tal-film sadnjat niftakara. Jikdimlu l-qalzitu jgħad. U l-ewel naraw għomek u daw ħarsu lejna. U kif għadna ek għamlu l-ewel pass u kif għamlu l-ewel pass. Dik fej kem domna. Daw ġejn jiġru għarajna u f'dik il-bicċa li domna f'kemm il-li nejdlek biznija. Imma miski Renald ħa waħda tajba u xkanatura li kważi niżel għall-isfel. Bil-panik provajna nżommuħ jiena ħija u Glenn u minnaw tellajnieħ ma nafx kif ma tant dak il-ħin ġitna enerġija tal-biza. L-adrenalina. Tellajnieħ insomma u ħadnieħ in a safe place. Il-klip ma nafġara minnom, imma ma ġewx jiġru għarajna. U bazzikament dik kienet l-istorja tijaj. Proċess għal-programma.